Fi żmien 4 snin f'Taslima se dominatorri ta' 38 solar imdawar bi spazju miftuħ u żona kummerċjali ta' ditti esklusivi. Proġett li se jsir b'investiment ta' madwar 120 miljun euro. Town Square Sliema Limited il-ħamis ingħatat l-approvazzjoni tal-Awtorità tal-Ippjanar biex tibda bl-iżvilupp. Dan fost kontroversja u l-oppożizzjoni ta' qdiet ambjentali u slimiżi. Anke l-vot fil-MEPA kien wieħed maqsum. Iltqajna mad-direttur Mark Soler u miegħu tajna ħarsa lejn il-pjanti tal-proġett. Tura ta' Villa Drago minn Tower Road, fejn naħsbu li ħajkun hemm entratura naturalment peress li ħanamlu refurbishment tal-villa ħatkun a very imposing entrance għal da commercial development. U għawekka għandna visual ukoll tar-Retail Avenue li semmejt li turi il-wisa ta' din l-avenue. Issa di hija wiesa 20 metru, jiġifieri mhix triq żgħira. Din it-triq kummerċjali se tkun qusa minn triq Dingli, l-iktar triq wiesa f'Taslima bħalissa. Minkejja li l-użu predominanti se jkun dak kummerċjali, it-torri se jilqa' fih dan 120 appartament lussuż. It-torri huwa semi-spherical shape biex l-appartamenti jkunu jistgħu jikkapċarjaw kemm jista' jkun veduta, kemm tal-baħar, kemm tal-belt u kemm ta' Manuel Island u anke Malta kollha inkluż indina. 39 appartamenti ieħor se jkunu fil-binjiet biswitu, għoljin 9 u 13 solar rispettivament. Wieħed li qed jieħu il-business center at the top u ieħor li għandu l-gym, l-ispa u l-pool on the other side. Fost il-kritika għal dan il-proġett kien hemm dik li t-torri se jkun ta' pis għall-infrastruttura preżenti. Naturalment, Soler jiddefendi l-proġett u jgħid li ma jaqbilx. Irrispettiv aħniex ħanibnu torri jew ħaniex ħanibnu a traditional development, sewa l-infrastruttura li hemm ta' Sliema can cope ma' dan l-iżvilupp. Intqal ukoll li se jkun qed ikerraħ iż-żona f'Taslima. Il-sit kollu huwa pedestrianized, jiġifieri hawnhekk aħna bħala open space qed nitkellmu fuq 6 tmiem ġonos ta' Sliema u da huwa community gain kbir għas sempliċi raġuni li dana ħajkun open space jiġifieri aċċessibbli għal pubbliku in ġenerali, però bl-obbligu li aħna nmantnuh u nżommuh to the standard relatat mas-sit kollu. Fil-fatt, id-direttur tal-kumpanija li se tiżviluppa s-sit tenna kif minn barra dan se ssir rinnovazzjoni ta' Villa Drago mit-telqa li tinsab fiha llum. Dwar il-menti fuq iż-żieda fil-konġestjoni tal-karozzi fiż-żona, Soler stqar li se jinħolqu kumitati bejn is-sidin tal-ħwienet, uffiċini u r-residenti fejn se tinħoloq sistema ta' aċċessibilità li tevita l-użu tal-karozzi. Sakemm idum għaddej ix-xogħol il-proġett se jħaddem 1000 persuna u meta jkun lest se jinħoloq iktar minn 500 xogħol permanenti. Minkejja dan żgur li għalli ġej id-dibattitu dwar il-bilanċ għal ħtiġijiet tas-soċjetà u jekk dan hux se jinżamm se jissokta.